Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar servizz li għandu lan li naqqas l-iskariġġ għal mijiet ta' pazjenti Awċin li jsofru minn mart tad-demm. Tħabbar li minn dan ix-xahar beda servizz ġdid tal-ematoloġija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-klinika bdiet toffri s-servizzi tagħha fid-9 ta' Jannar u tirrappreżenta dak li tfisser bħala żvilupp importanti fis-servizzi mediċi offruti f'Għawdex, f'pass li nagħti li se jtejjeb b'mod sostanzjali l-aċċess għal kura speċjalizzata għal pazjenti Awċin. Skont iċ-ċifri preżentati, is-sena l-oħra ġew irreġistrati 180 każ ġdid ta' ematoloġija f'Għawdex, filwaqt li 737 pazjent kellhom jivvjaġġaw lejn Malta għal appuntament marbuta ma' dan il-mart. Il-klinika bħalissa topera darba fix-xahar, iżda il-ħsieb li l-frekwenza tiżdied skont id-domanda u l-kapaċità disponibbli. Dan ħajkun ukoll ta' vantaġġ mhux biss għall-pazjenti imma anke għal min jieħu ħsiebhom ħalli ukoll ma jkollhomx bżonn jagħmlu ħafna arranġamenti speċjali biex jaqsmu l-fliegu. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bella spjega kif qabel il-pazjenti Awċin kollha li kellhom bżonn kura tal-ematoloġija kienu obbligati jmorru Malta fiċ-ċentru tal-onkoloġija Serentni Mamo. Għall-ewwel darba l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed joffri klinika ta' l-ematoloġija. Dan huwa servizz speċjalizzat fejn pazjenti li għandhom mart li għandu x'jaqsam mad-demm ħajirċievu it-trattament u l-follow-up ġewwa Għawdex stess. Il-Ministru fakkar ukoll f'miżuri oħra li saru fl-aħħar snin għal benefiċċju tal-pazjenti Awċin, fosthom l-introduzzjoni ta' terapiji orali tal-onkoloġija, l-espansjoni tal-aġenti tal-kimoterapija li jingħataw f'Għawdex u servizz tal-cold cap introdott is-sena l-oħra. Qal li fil-futur hemm ippjanati twaqif ta' aseptic unit biex il-kimoterapija tkun tista' tingħata fl-Isptar ta' Għawdex stess. Dawn l-iżviluppi kollha qal il-Ministru jirriflettu impenn kontinwu biex titjib il-kwalità tal-kura marbuta mal-kanċer f'Għawdex u jitnaqqas b'mod sinifikanti il-pis fuq il-pazjenti u l-familji tagħhom.